Jgħid li huwa ċeda ħafna biex jagħti żmien il-Gvern isewwi l-iżbalji li jagħmel li ma żbalji ammettihom il-Prim Ministru nnifsu. Saħaq li Lorenz Gonzi rnexxielu joħloq kontroversja dwar sempliċiment data għal dibattiti fuq mozzjonijiet illi ilhom pendenti xhur sħaħ. De Bono akkuża lill-Prim Ministru illi kellu nuqqas ta' ftehim ma' ħafna nies inkluż ex-Ministri u backbenchers nazzjonalisti mal-ex Kummissarju Ewropew Joe Borg u mal-Kummissarju Preżenti John Dalli u saħansitra ma' ħuħ. Fakkar li Lorenz Gonzi telef fit-tliet appuntamenti elettorali illi saru f'pajjiżna mill-aħħar elezzjoni ġenerali sal-lum. Franco De Bono qal li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi jaħseb li għandu dritt jgħaddim fuq kulħadd bħal bulldozer u wara jistenna li tirringrazzjah tal-li ħalik iċċempel għall-ambulanza. Saħaq li minflok jaħdem il-ħin tal-Parlament, Lorenz Gonzi jmissu resta l-qudiem liġijiet illi huma bżonn jużu ħafna f'demokrazija fosthom il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi. Sa din it-tant One News huwa informati li minn barra Franco De Bono fih dan il-Grupp Parlamentar Nazzjonalista hemm deputati oħra illi Lorenz Gonzi qed ikollu numru ta' problemi magħhom.